Surreali u prużuntus. Hekk ġie deskritt diskors il-Prim Ministru mexxej tal-Labor Robert Abela waqt intervista fuq il-medja Laburista l-ħadd filgħodu fejn mistoqsi dwar il-pandemija fil-Gżejjer Maltin saħaq illi arroganza mal-virus qatt ma kien hemm. Ta' filwaqt li saħaq illi jemmen li ġej żmien sabiħ għal pajjiżna minkejja li bost esperti qed jisqu li l-pandemija qatt trid turi aktar sniena. Nemmen illi ġej żmien sabiħ. Ħedimna bil-għaqal, konna kawti, ma konniex arroganti mal-virus. Diskors ta' kontradizzjoni enormi meta l-poplu jibqa' jiftakar il-mod li bih kien mexa Abela fl-ewwel sajf tal-pandemija. Ma nistgħux inbeżżaw lin-nies bil-babaw. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. Flok noqogħdu nbeżżaw bit-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa. L-aħjar ħaġa li jistgħu jagħmlu nies imorru l-baħar u jgawdu l-baħar. Mewġa wara mewġa. Issa, wara sentejjien ħabtu wiċċna mal-pandemija ninsabu b'aktar minn 14,000 każ pożittiv u bexieren ta' eluf maqfulin f'darhom fi kwarantina għad-detriment tan-negozju u kumpaniji lokali li jinsabu b'diversi ħaddiema l-bogħod mill-post ta' impjieg tagħhom. Minkejja l-ħafna kliem frivolu Abela ma offra ebda wens għal eluf ta' persuni li jinsabu msakkrin fi djarhom bir-riskju inevitabbli ta' problemi ta' saħħa mentali kemm mill-ansjetà u anke mis-solitudni li qed iġarbu. Iżda minflok ma offra serħan il-moħħ Abela kompla insisti li l-wage supplement se jkun estiż biss sal-aħħar ta' Jannar. Fil-waqt li spjega li għas-settur tat-turiżmu jaf jiġi estiż lil hemm mill-aħħar ta' dan ix-xahar għalkemm ma qalx sa meta għajr illi ma jridx illi l-ħaddiema jkunu dipendenti fuq l-għajnuna tal-gvern minflok ma jerġa' jirrepeti ċaru tont id-diskors illi kien qal f'Mejju tal-2020. Imma ma rridux ninċentivaw id-dipendenza u dik xi ħaġa li tbeżżani kolli nistqar. Li b'xi mod jew negozji jew familji jiġu dipendenti fuq il-wage supplement. Il-gvern m'għandux blaqieħ ta' 800 euro fix-xahar għal kull persuna li qed tirċivihom li jista' jibqa' jagħtih għal dejjem ta' dejjem. Dan kollu fil-waqt li ma lissen l-ebda kelma dwar l-loli tal-ħajja u żieda fil-prezzijiet illi qed tkun ta' pis għall familji Maltin u Awċin bil-ħar żieda tkun fil-prezzijiet tal-prodotti tal-ħalib. Minflok, il-Prim Ministru għoġbu jinfex f'attakk partiġjan kontinwu fil-konfront tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara l-konferenza tal-aħbarijiet tas-Sibt fejn kien ippreżentat abbozza liġi li jirrispetta u jsegwi r-rakkomandazzjonijiet magħmula mill-inkjesta pubblika brabta mal-assassinju ta' Defne Caruana Galizja. Abela insista illi mhux minnu li l-gvern baqa' rieqed għax hu jieħu deċiżjonijiet partikolarment ma' nisu stess. Kull min ma mexiex b'eżempju fih dan il-gvern immexxi minni, rafa l-pis tal-konsegwenzi. Dik hija realtà li ħadd ma jista' jmerja. Iżda il-verità hi li minkejja l-iskandli regolari li smajna matul dawn l-aħħar snin, l-uniku deputati li ħallas prezz politiku kien Silvio Grixti li spiċċa mill-wisa għal sieħeb Abela Andy Ellul. Fil-fatt, ħadd ma kien imġiel minn Abela biex jerfa' l-pis fosthom Justin Caruana li rriżenjat minn rajja minn Ministru iżda għada membru parlamentari Laburista, Roseanne Kutajjar li wkoll għada membru parlamentari tal-Gvern u Edward Zammit Lewis li għadu qed jokkupa l-kariga ta' Ministru tal-Ġustizzja minkejja iċ-chats li ġew ippubblikati bejnu u Jurgen Fenech wara illi dan kien diġà magħruf li kien sit il-kumpanija sigreta 17 Black.